Dan huwa l-passatemp tiegħi. Niġi hawn niżvoga. Dan saħqu l-artist Justin Bonnici waqt li kien fuq sellum jagħti l-aħħar ftit daqqiet bir-roller fuq il-mural, jew aħjar pittura kbira fuq ħajt li ħadetlu madwar 10 sigħat. Iltqajna ma' Justin fis-sit ta' dik li kienet il-lukanda ġerma. Sibnieh b'inġiġbija ta' kelb ħares lura bitħassib lejn inġenji tal-kostruzzjoni li qed jibnu l-madwar b'nuqqas ta' attenzjoni. Naxtaqt naddina messaġġ li tipo maħniex napprezzaw natura u għadin nkisruha u għadin kif qed tara għandek il-wulf qed iħares lura u qed jara l-habitat tiegħu jispiċċa l dejjem. U nemmen xi darba kollox artifiċjali ħajsirek nibqgħu sejrinek. Justin stqar li barra minn Malta, muralisti jitħallsu għall-arti tagħhom u jiġu apprezzati mill-lajn ta' mijiet. Iżda jistqar li f'Malta jkollu jaħdem fil-konfini u jirriskja li xogħlu jiġi vandalizzat bħalma ġieli ġara. Minkejja dan, Bonnici saħaq li kemm il-darba sab numru ta' ammiraturi warajh, attenti għal kull daqqa li jagħti bir-roller jew bi-spray. Kulħadd jieħu pjaċiru kieku japprezzaw iżjed. U is-servizzi ukoll għax hawnhekk taqla l-maltempati, iż-żebba l-bażi ma tantx b'saħħitha, ġifieri ma tantx iddum titqaxxar biżmien. Bonnici jispjega li l-murali għandhom teknika differenti u m'għandux ir-riżorsi tajbin biex jagħmel dan ix-xogħol biktar reqqa u dettall. Meta niġi biex nieħu forsi permess biex forsi ma naħliex ġo postek biċċa xogħol hekk, ma tantx jagħtu każi. Nispiċċa allura nsib postek naqa' perikoluż ukoll biex tidħol u ngħaddi siegħa żmien. Bla dubju, l-arti kreattiva ta' Justin qed tagħti ftit kuluru ħajja lil din il-binja li tinsab fi stat komplett ta' deġenerazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.